Pittura titolari oriġinali tal-Knisja ta' Santa Teresa f'Bormla li ġarbet ħsarat estensivi matul it-tieni gwerra dinjija wara li tneħħit mill-Knisja l-protezzjoni tagħha issa tinġi plura l-istat oriġinali. Ir-restawr huwa parti minn proġett tal-Fondazzjoni Kottonera li jinkludi xogħlijiet ta' restawr li qed isir fuq diversi siti ekklesjastiċi fil-Kottonera. Dan il-proġett partikolari għandu valur totali ta' 45,000 euro, b'75% finanzjat mill-iskema tal-proġetti u inizjattivi tal-Fondazzjoni Kottonera u huwa mistennijiet lesta sa tmiem din is-sena. Bħala perjol ta' din il-Knisja antika, l-ewwel knisja fid-dinja dedikata lil Santa Teresa ta' Avila. Nixtieq nirringrazzja lill-Fondazzjoni Kottonera tal-għajnuna li tawna biex nirrestarraw il-kwadru titolari ta' Lucas Garnier li jmur lura għas-seklu 17. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli flimkien ma' Chairman tal-Fondazzjoni Kottonera Joe Mizzi żaru wkoll ix-xogħlijiet estensivi fil-Parroċċja Marija Immakulata Konċezzjoni f'Bormla li jinkludu r-restawr tal-Katedral Barokk tal-Injam tas-seklu 18, il-pulptu liturġiku, l-aperturi tal-oratorju tal-Madonna tad-Duluri kif ukoll minn gwarniċi tal-Via Matris. Dan il-proġett għandu valur ta' 63,000 euro u mistennijiet lesta s-sena d-dieħla. Is-Segretarju Parlamentari Zerafa Civelli qalet li dawn il-proġetti juru l-impenn tal-Gvern biex jippreserva l-wirt storiku u reliġjuż tal-Kottonera biex ikompli jitgawda mir-residenti. Il-Chairman tal-Fondazzjoni Kottonera Joe Mizzi qal li l-iskop ewlieni tal-Fondazzjoni Kottonera huwa li taħdem għal riġenerazzjoni sinifikanti li jinkludu infrastruttura aħjar u fl-istess ħin il-ħarsien u l-immodernizzar tal-wirt storiku taż-żona.